Eurovision Weekend, iva dan huwa avveniment fit-tmiem din il-ġimgħa li lim ix-xahar ta' Mejju. Dan l-avveniment qed jiġi organizzat mill-klabb ta' ammiraturi tal-Eurovision f'Malta, l-OGA Malta. Kif jispjega dan il-klabb, l-avveniment nibet fil-kapitali Ġermaniża, iżda wara l-Malta rebħet dan il-festival għat-tieni darba, issa dan ġie fi gżirietna. Propju s-sena l-oħra Malta repetu għat-tina sena u fil-fatt permezz tal-kantanta Grezja Bezzina u l-organizzaturi Ġermaniżi mill-fan club EC Germany tal-Eurovision Song Contest ġewwa l-Ġermanja qalu għaliex ma jiġix organizzat Malta. Propju dan huwa avveniment li s-segwaċi tal-Eurovision Song Contest anka f'Malta li huma bil-bosta jistgħu jgawdu minn dan l-avveniment propju fit-tmiem din il-ġimgħa. Il-qofol ta' dan l-avveniment jintlaħaq nhar is-Sibt fejn fl-Uganda ewlenija ser jiġi organizzat dak imsejjaħ bħala l-Fan Vision Contest. Dan il-festival ser ikun ikkontestat minn 7 pajjiżi fosthom il-kantanta żagħżugħa Maltija Rachel Lowell. Għal dan il-festival il-parteċipanti qed jiġu mitluba jkantaw kanzunetta tal-Eurovision biex bekk iżommu ħaj dan il-festival li f'Mejju jiġbed leħ miljuni ta' segwaċi. Aktar informazzjoni dwar il-Eurovision Weekend tinstab fuq ogamalta.org jew il-paġna fuq Facebook Eurovision Weekend. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.